Tliet ġimgħat qabel tintemm is-sena, lukandi Rawċin iħossuhom komdi jgħidu li l-2014 se tkun sena rekord għall-ammont tal-jili li turisti għaddew f'Għawdex. Tkellem dwar dan Joe Muscat li jmexxi il-Gozo Tourism Association. Joe Muscat kien qed jagħmel intervent waqt laqgħa ta' gvern li jisma'. Speċjali din is-sena fejn qegħdin nantiċipaw li jiżieda fit-turisti f'Għawdex se tkun madwar ta' 7% fuq is-sena l-oħra. U iva l-indikazzjonijiet kollha juru illi sal-aħħar ta' Diċembru f'Għawdex ikunu raqdu il-fuq minn 1 miljun bed night. Muscat qal li dan huwa rekord u fisser kif kien hemm żminijiet fejn iċ-ċirkostanzi kienu differenti. Hawn żieda fis-sodod illi kif qed tajjeb inti matul l-aħħar snin tlifna numru ta' sodod. Jirriżulta li dawn ir-riżultati qegħdin iħeġġu operaturi turistiċi biex jinvestu iktar fil-Gżira Rawċija. Fost oħrajn mistenni l-ftuħ ta' lukanda ġdida. Kellna l-aħbar matul din il-ġimgħa li f'Marsa l-Forn ser titla lukanda ġdida, lukanda illi hija importanti ħafna illi f'Għawdex ikollna. Destinazzjoni turistika mingħajr lukandi ma naħsbux illi tista' tkun daqstant suċċess.